Ele me dá cifra o país. Mataraw, xo inta? Ċajta hija li dal-aħħar ukoll qal li l-ambasċatura tal-Ghana qal li min jaf kemm rajtu pajjiżi daw xi 17-il żjara statali, għatlu li għatlu naraw it-triq mill-ajruplan sal-ħotel u mill-ħotel sal-conference room. Għatlu li sbaħ ċajta hija minna tliġġimgħat l-Awstralja u ma rajniex gangaru. L-uniku gangaru li rajna għax ordna biex jiklu nowil. Jiġifieri vera, mhux hekk? Kont darba għada fuq il-telefon, għajdi ridi malajt tal-telefon. Ejju, di ċelebri kienet. Dakken, konna fitri biex għet namlu l-istrina u timmaġina l-ħessel insomm inti tafxie ġifiri. U kena l-calendar meeting. U meta jdoqlak il-mobile uqt il-calendar meeting tiprofa għisek ma tanċ twiġu, ma kontet nistenna telefonat urġenti fuq xi ħaġa. U għamil t-lekki kienet faċċata tija ġifiri, għamil t-telespeċi tlabta permess, għamil t-lek, ovvjament. U jena t-lu, għaw, ras! U rajta speċi knetek għat tiktab u li tajna għek il-fuq speċi tat niħar, so speċi komplejt. U xit rajtu fajtit u għabdet il-bajru u għajt li maħi bintin kelmu n-nis blaw ras f'dan l-uffiċju. U kien rasil. Rasil. Għax jena t-lu għaw ras, għax għaw rasil. Inti t-tajlu għaw ras. U dak il-ħin. Għasħazin ta. U għek vera provat ma tajdlix imma. Is-surpreka me ta' kikun għaw, dem jira kuntanna xie. U għek badna ftit minnom. U għan għaraw għam da' xej, għan għaraw għam ftit. Ġifir t-mattim tal-belt, tal-futbol. Sewa. U konu morna l-Azerbajġan. U s-sibtom jil-għawnem l-airport. Ma konċ naf li ħajn sib minn istennini. Fil-fattat Mr. Viktor xieħatlu jamija, taħtlu ma nax minnu da jien essaċ. U ġemija l-Lukanda, u s-sibta minn għawna minn Lukanda, tanna l-kamra, u tajt l-kamra jien, battaċ l-affarijiet, u nżil t-isfel biex nistanna il-plejs l-ħana l-membra dokumentat jiġi l-ura. U batta daħlu daw kollox, tlajt l-ura fil-kamra u Viktor tal-meja biex mu fil-kamra tijaw. U jiflok mor perkazu fil-415 li kelli, mor fil-515 li kienet simili kollu xal taħħa. U Viktor għani li mux il-kamra tijaj dik. U ċavetta ħadmet? Ir, ċavetta ħadmet. U tħalġu kamra uħra boħra? Tħal fil-kamra l-uħra, il-żajt, ħadċawer, kollu. U mata xristu għra me xawer u ma biex nirbef, ma subċej u ġenjen ta' t-serruni. Ta' t-serruni. U bdek nipanikja kif għan nispiega l-Meri Luisit li għet l-Azerbajġan minna l-passaport, minna l-ħwajjeċ. Nżil, s-sol, għatlu. Għattu s-serruni, għamra li x-kamra jgħatin. Għattu fajmu għalli di tal-fu għafaj, għattu minna l-kifetet. Għallu skużan għalli tajtek il-masa jgħi bizbal. Inti, għaddin ħanejta kemm il-darba t-tienna meta ġejt f'Xara Bank, kultant bati daqxem biex tisma. Ftit. U fl-istrina li għaddiet, kien hemm grupp ta' nies minn x'kien jismu dak il-ħanut xaġa galletta u. Ġew jagħtuk ċek għall-istrina. U inti. Jo, frada kien, fimtu valletta għallin. Mela daqalek aħna mill-galletta xi ħaġa. Mill-galletta għatlu, għattu xi semmi semmitu l-ħanut, laqstaj semmitu sbaħ minn hekk jien. Għax għall-belt. Għax għall-belt, u jien hekk mont hekk fimtu jien. Iġri għallek galletta, u inti fimtu valletta. Fimtu valletta, mill-ewwel. U għalfred żamint għall-ellix fimt. Għatlu bux valletta għal, għallix valletta għal galletta għal. Sur Edgar, inti u kol kont jgħat ma l-prinċep, mux ek, fil-karotza. Madduka. Madduka. Issa inti nafu li ma tanċ tisba, mux ek. Insomma bejniet nemma. Ok, bejniet. U nafu li d-duka ma jismaċ raqqas. Mela kontu vera, vera għet jinsiew. Dik. L-izziet ħagħa, l-inkwetatni minn da' t-tlettim li għamna taw. Konti li nassu fuq da' l-ura l-airport, jt-nirkep mi għaw. U jabbi hearing aid. U jemma nismax. U kont grafizet minnu. U biex ta' xaqa. Kien naħa li ma tax tismajem, ma ġandu. U bdejna fil-karotza mill-Marsas tal-laj l-airport. U provajna għabdu diskussjoni. Ikkellimni fuq l-Arabali u nirrispondi fuq l-Arenġ. Maqlub ukoll. Ma bdejx tifmu. U fl-aħħar għalli xi ħaġa. U fimtu u fraħt li fimtu. U kif sa nirrispondi, indunna ħanu wasalna l-airport, fetaħ li l-biba u niżel.
Għawnek surpreka, kullħat mifqo bidda. Għax mux jġrulu biss, ma jaf jajdom. Taftajdom, surpreka. Insomma, narrakonta minn dak li għaddejtu. Ekku, mela, san uħdok da xej, mela. Nalbu ftit fuq is-serjetà, Karl, minn ti tiftakar xistejjer dal-president, kullħat jiftakar xistorja, għajdinna xi waħda minnhom. L-umanità kbira ta' dil-president tmissa l-ħin kollu. Darba minnhom konna New Year's greeting xi sentejn ilu, kesħat ix-xoq l-Adam, wara li l-estejna kollox, tlaqna li San Anton, it-tnejn konna għajjanin, jiġifieri u kif naslu San Anton, nara warmla bi tliet tfal. Il-president inset l-għajja, daħlet għaġu l-uffiċċju, daw il-familja kienu libsini jisom ta' s-sajf, l-ewwel ħaġa l-għamlet kellha xalla fuqek tas-suf qabdet u ta' tal-lommhom ta' tiegħihom jiġifieri. L-oħra qalt la nġibilek għadha qalt la ġibli xejn dik żomma, ħarġet in-notebook bħas-soltu, il-famuż notebook u l-bajru u tikteb il-bżonnijiet li għandhom. Jiġifieri hemmhekk turi l-għajja spiċċatilha kollha, jiġifieri għamlet xi sija ma' dil-mara, jiġifieri ħadet l-enerġija biex tgħin il dak li jkun. Ekku. Uridu nejdu li notebook mbagħad jiġi followed up, eh? What's good, man? Jiġi followed up, jiġifieri. Eżempju, difett l-għanda l-eċċellenza ġifieri li ngħidu biha ġifieri li din. She wants to save the whole world. U aħna ngħidu la if you save one word nikkwataw il-Ben Gurion, you save the world. Imma li għale, she wants to save the whole world. Il-world. Inti hekk. Mela jiena apparti mix-xogħol tiegħu li għandna l-email address ġeneriku u nirċievu l-emails mingħand in-nies. Email partikolari kienet mingħand żagħżugħ minn Għawdex li kellu problemi ta' saħħa mentali. Għaddejt lill-President, kellimnih u minn dal-follow-up ġi riżultat li Għawdex ma kienx hemm servizzi adattati tas-saħħa mentali. Fil-komunità. Minn Richmond Foundation. Eżatt, u dan wassal biex il-President's Trust Foundation. Ktar tisna l-oħra, ftaħna servizz tal-Mental Health, b'kollaborazzjoni ma' Mental Health Association Gozo, Richmond Foundation u l-uffiċċju tagħna. Ekku, ġifieri kif indunat, għax jiena kont parti, kif indunat, l-karakka ċemplet lili, kif indunat, illi m'hemm servizz. Eżattament. Ħolqot servizz. Sinjuri, di mhux biss għamlet hekk, il-ħin kollu kienet tagħmel hekk. Kif tinduna li hemm xi ħaġa mhux biss tgħin dik il-persuna, imma toħloq proġett biex tgħin il-komplament. Ilejn, għana din il-bicċa. Għara, jena minnant il-president tal-limt ħafna. M'hemmx differenza bej Mari Louise u bej ir-rwol tagħha ta' president, hija l-istess persuna. Kelli ħafna x'nixtar, però jekk hemm xi ħaġa li ħanihu miegħi għall-ħajti kollha, hija r-rigal tal-maħfra li għandha din il-mara. Li huwa kbir, jiena persuna li nsibha ftit diffiċli biex naħfer, forsi għax il-livell ta' maturità tiegħi għadu ma laħaqx hemm. Imma pereżempju xi kultant kont naqra xi ħaġa fuqha, tinkiteb fuq il-Facebook jew fuq xi u kont ninħaraq dik hija l-verità. U kont nidħol maħruqa ġifieri daw mhux sew da. U qatt ma smajta tgħidli pereżempju veru tgħidli binti ngħidu posta Rosario. Ġifieri xi ħaġa li tallimt u llum kelli diskursata ix-xogħol u bdejt nikkwata lilha u rrealizzajt inhu sejra d-dar. Ġifieri qi l-influss tagħha ma tippruvax tħallih fuq il-bniedem. Allura jibqem għal dejjem. Għal-mitek taħfer. Għal-mitni nipprova naħfer żgur. Għax ira kemm għala taffarijiet li ma kienux ġusti, li kienu ġusti ħafna. Jiena rajta din is-sitwazzjoni wkoll, kienet ma' surpreka, kien hemm xi ħaġa dan, għalet issa lejra ngħidu posta Rosario. Ma smajta tgħid xejn kontra ħadd. Dawn iċ-ċirkustanzi li smajt inti. Irritnat il-krettu l-Edgar, ġifiri kienu gravi ħafna. U Edgar kien ħeġġiġni biex najdu Rosario għal-persuna, ġifiri biex anka jien intaffi mit-toqla. Ok, se nitkellmu ma' Edgar darba.